Ġie ffirmat ftehim kollettiv ġdid tal-ħaddiema fih dan l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati. Dan il-ftehim jimmarka pass importanti għal din l-Aġenzija hekk kif filwaqt li saħħaħ l-operat tal-qrati f'Malta jagħti lil ħaddiema iżjed serħan il-moħħ f'xogħolhom. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-qorti it-tlieta fil-għaxija, ġie spjegat kif dan hu l-aqwa ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-qorti. Preżenti għall-iffirmar kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela fejn saħaq fuq il-ħidma estensiva li saret mill-Gvern fil-qasam tal-ġustizzja f'Malta. U spjega kif attwalment pajjiżna għandu l-akbar korp fuq il-Bank tal-Ġudikatura, mhux lanqas bl-akbar ammont ta' mħalfin nisa. Min-naħa tagħha l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati Vanessa Grek spjegat li minn dan il-ftehim se jibbenefikaw ma' 600 ħaddiem fih dan l-Aġenzija. I wkoll għamlet referenza għall-investimenti li saru f'pajjiżna fil-qrati fl-aħħar snin, fejn fost l-oħrajn semmit l-awla tal-ġurijiet u s-servizz tal-helpdesk, fejn wieħed jista' jingħata informazzjoni varja relatata mas-servizzi li jingħataw. Barra minn hekk ħankomplu ninvestu fl-infrastruttura f'iktar kundizzjonijiet aħjar għal ħaddiema tagħna biex hemm kif diġà qed fid-diskors tiegħi nagħtu servizz tajjeb liċ-ċittadin b'mod iktar effiċjenti permezz tal-ħaddiema tagħna. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-Ġustizzja Jonathan Attard irringrazzja lil ħaddiema tal-Aġenzija li jaħdmu qatih biex jissalvagwardjaw id-demokrazija f'pajjiżna. Huwa qal li meta tinvesti fil-ħaddiema tara l-frott fl-operat favur iċ-ċittadin ta' pajjiżna. Dan fil-fatt huwa t-tieni ftehim kollettiv li ġie ffirmat f'din il-leġislatura fejn qed nuru b'mod konkret kemm nivvalorizzaw il-ħaddiema tagħna, inkluż fil-qrati fejn għandhom rwoli ta' responsabilità li rid nassiguraw illi allura jkollhom l-aqwa kundizzjonijiet li bihom ikunu jistgħu jkomplu jimirħu.